maşınlar. Oyunun maşını rəy. Okey. Hey, onu aç. Əmşə var ayı. B. Hey, yəndə fəysə yirə. Hey, yələ. Hey, ya Wintom. Oma minəm hatı tutur ədu. İsə kompli vada. Min qed jitkellem, l-ewwel tagħmel l-ħażin, u mbagħad qed tagħmel lili l-kattif, tidher li t-tiflat ommok! Ħallija lilhom nita! Aħjar smajt minnha u ma talċejf dil-basla! Proset għalik! Hija qalet ommok! Basta kollha tbissim u daq! Giddieba bħal minta! Kemm mi darek, u hawnhekk niddiskutuhom l-affarijiet u mhux dejjem tagħmel ta' rasek. Ejja, u din it-darba ma tibqa' bandu plat. U għaqsam ma ġagħmel it-tlaq. Għalek sabiħ. Ma fux fej qegħdin? Tqogħduux ninkwetaw ta'. Da terġgħu tkunu li l-mamma u l-papa. Intom tħobbuhom, eh? Iva. Imma ma tħobbux meta jqogħdu jiġġieldu u jgħidu bejniethom. Mhux veru. Ej, tikbux. Il-mamma u l-papa tagħkom iħobbu ħafna lil xulxin. Imma bħalissa tilfu l-aktar ħaġa importanti f'ħajjithom. Imma tindunaw xinu nijqes? Inwietkom li daqt jifqu jidġildu? X'telfu? Nimxu qabel jidlam Marija. Iva, tlaqna. Ħajkollna nħallukom. Ftakru dejjem li l-bambin jħobkom ħafna u jieħu ħsiebkom. Issa għalqu għajnejkom. Taf! Issa jesu għu niftakar daħ merijiet? Dok mux merijiet, dok importanti għalija.
Malik, inbiss importanti, ammetti li għandek tort. Kiku għandu tort, ammetti, immissa ġbajt najk li għandu tort, ma ta' jinkollix. Issa, demu saħalli għalixa. Ma, fejn hu l-bambin? Importanti fajjithom, imma tindunaw xinu jes. I'll have to.